Il-Gvern Laburista għal darb'oħra qed ikun reattiv għal dak li jitkellem dwaru l-Partit Nazzjonalista wara li fl-aħħar ġimgħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech bl-aktar mod ċar wieħed li se jkun qed jara li t-trakka tal-motorsport issir mingħajr ma tinqered art prezzjuża, issa l-Gvern qed jgħid l-istess. Bħala pajjiż in ġenerali komunità sportiva ġewwa pajjiżna ħajkollha faċilità li x-xogħol preparatorju diġà wasal fi start avanzat ħafna u jien nara propju jibda kemm jista' jkun malajn ix-xogħol fix-xhur li ġejjin. U fil-waqt li Bernard Grech spjega li l-Partit Nazzjonalista diġà identifika fejn din tista' ssir sabiex igawdu mit-trakka l-appassjonati ta' dan l-isport u mhux terzi persuni b'interessi kummerċjali, meta mistoqsi minn Net News, is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima għalissa ma rridx jgħid fejn qed jippjana li ssir din it-trakka. Tista' tgħid li fejn se ssir jew ma nistax. Qed titlob ħafna però ħadd tkun mistieden meta nitfgħu l-ewwel ġimgħa. Il-Partit Laburista wiegħed li għamel din it-trakka fl-2013 weda li ma żammx. Il-Gvern Laburista reġa' wiegħed li għamel din it-trakka fl-2017 weda elettorali oħra li sal-lum għadu ma żammx. Dawk li għandhom għall-qalbhom dan l-isport għadhom qed jistennew u jittamaw li din id-darba il-ħolma tagħhom issir realtà u mhux tibqa' fuq il-programm elettorali tal-Labor.